Bohemian Rhapsody u Mamma Mia Here We Go Again kienu l-aktar żewġ films popolari f'pajjiżna matul is-sena li għaddiet. Dan skont ħareġ li wettqet KRS, il-kumpanija Maltija li ġġib il-films f'pajjiżna. Fil-fatt dak il-film li jfakkar il-leġġenda Freddie Mercury u l-grupp Queen dan fl-ewwel post tal-aktar film li ra nies għalih fis-swali taċ-ċinema għal 7 ġimgħat sħaħ. Il-KRS qalet li Bohemian Rhapsody kien it-tieni l-aktar film li raw il-Maltin kemm ilha ġġib films lejn pajjiżna. Jaqbżu biss il-film Titanic li ntwera ftit aktar minn 20 sena ilu. Fl-istess livell ta' kemm dam il-film popolari għal 7 ġimgħat sħaħ huwa l-film Mamma Mia bil-mużika tal-grupp Żvediż ABBA. Matul l-2018 il-kumpanija KRS ġabet fis-swali taċ-ċinema Maltin xejn inqas minn 146 film. 30 film minnhom intwerew bħala 3D. L-aktar film li dam fis-swali taċ-ċinema kien Johnny English Strikes Again. B'kollox dan dam 15-il ġimgħa, iżda l-film Bohemian Rhapsody jinsab warajh hekk kif sa issa ilu 13-il ġimgħa u għadu fis-swali taċ-ċinema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.